Is-settur tat-trasport kien u għadu mifni bl-iskandli kif ukoll bil-fallimenti u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed jappella lill-Gvern sabiex jinvesti fit-trasport tal-massa. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li kienet indirizzata mid-deputati Adrian Delija, Ryan Kallus kif ukoll Stanley Zammit. Id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija spjega kif il-Ministeru tat-Trasport kienu għadu mifni bl-iskandli bl-aktar wieħed riċenti ikun dak tal-liċenzji tas-sewqan. Settur li kien mifni bl-iskandli, għadu mifni bl-iskandli. Insemmi il-kustjoni u l-iskandlu tal-liċenzji tad-dajjes, tal-immaniġġjar, tat-traffiku, fejn suppost huma biss il-pulizija l-leża u traffic wardens illi bil-liġi jagħmlu dan ix-xogħol imma nafu li kien hemm direct orders lis-settur privat. L-iskandlu relatat ma' Christian Borch u l-kumpanija tiegħu illi minkejja l-qorti neħħiet l-liċenzja tal-operazzjoni tiegħu jibqa' jagħti servizzi lill-awtoritajiet inkluż il-leża u Transport Malta. Adrian Delija sostna li hemm diversi soluzzjonijiet sabiex jitnaqqas it-traffiku mit-toroq ta' pajjiżna fosthom li ċertu xogħlijiet fejn hu possibbli jsiru mid-dar li jkun hawn aktar servizzi online karreġjati għal tal-linja kif ukoll bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna li preżentament qed joħloq pressjoni kbira fuq l-infrastruttura. Min-naħa tiegħu id-deputat Ryan Kallus qal li diversi studji rew li l-infrastruttura ta' pajjiżna mhux qed tlaħħaq mal-isplużjoni fil-popolazzjoni u għalhekk saħaq li l-Gvern ta' Robert Abela jeħtieġ li jagħmel investiment fit-trasport tal-massa għalkemm fir-realtà minflok kompla jinvesti fl-infrastruttura ta' pajjiżna, il-Gvern kompla jnaqqar mill-budget. Ryan Kallus qal ukoll li b'riżultat tal-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan issa daw kollha li qed japplikaw qed jispiċċaw jistennew tal-inqas 4 xhur għall-eżami. Għandna sitwazzjoni fejn minħabba l-iskandli, frott l-iskandli, mhux biss spiċċajna li għandna sewwieqa li mhumiex kompetenti li jsuqu, imma qar minn hekk għandna aħna informazzjoni mingħand studenti li tistennew biex jitilgħu għall-eżami ta' stennija ta' 4 xhur biex wieħed jitla' għall-eżami tas-sewqan. U dan huwa kollu frott riżultat tal-korruzzjoni il rajna fis-sistema tal-ħruġ tal-liċenzji. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Stanley Zammit qal il-Gvern huwa inġust għaliex iddegrada l-awtoritajiet ta' pajjiżna fosthom l-era. Stanley Zammit spjega kif matul is-snin il-Partit Nazzjonalista iddiskuta ma' diversi entitajiet u ressaq proposti sabiex dan is-settur jimxi il qudiem. Hawnhekk u fakkar fil-viżjoni ta' eċċellenza li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista ftit tal-ġimgħat ilu sabiex il-poplu jkollu ħajja aħjar f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista huwa ġust ma' Malta għaliex impenjat illi nibnu mill-ġdid ekonomija b'saħħitha bbażata fuq l-integrità, l-innovazzjoni u s-sostenibilità waqt li jnaqqas id-dipendenza fuq iż-żieda bla pjan tal-popolazzjoni. U dan ukoll permezz ta' ippjanar, regolamentazzjoni u sistema ta' inċentivi serji, ċari, trasparenti u akkontibbli. Giulia Falzon għal Net News.